Rozjen Kutajjar qed tibqa' ma tiċħadx l-istejjer dwar il-flus li allegatament daħlet minn din li rid jagħmel in-negozjant Jorgen Fenech fuq proprjetà fl-Imdina u qed tirrepeti biss li qatt ma għamlet business ma' Fenech bil-Prim Ministru minflok jieħu azzjoni jibqa' jagħżel li jistenna. Nistenna r-rapport tal-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards imbagħad skont dak ir-rapport wieħed jaġixxi nirringrazzjak. Skont is-Sunday Times, Rozjen Kutajjar ħadet 9,000 euro minn ammont ta' flus kontanti li laħaq l-40,000 euro mogħtija lilha minn Fenech. Dan il-ħlas kien frott ftehim dwar proprjetà illi kien qed isir fl-2019. Oriġinarjament din l-istorja kienet ħarġet f'Diċembru li għadda meta ġie żvelat kif Rozjen Kutajjar issieħbet mal-ħabib tagħha Charles Farrugia magħruf bħala t-Tikka biex jinnegozjaw il-ftehim dwar proprjetà ta' 3 miljun euro bejn Fenech u l-bejjieħ tal-istess proprjetà Joseph Camilleri. Ma' Net News Kutajjar qalet li hi m'għamlet xejn biex taġevola lil xi ħadd politikament fil-waqt li mat-Times stqarret li qatt ma għamlet negozju ma' Fenech. Onorevoli, għaliex aċċettajt numru kbar ta' flus kontanti minn xi ħadd akkużat fil-korruzzjoni? Qatt m'għamilt negozju ma' Jorgen Fenech u mhux ħanwieġeb iktar fit-tul għax ma tġibux ir-risposta tiegħek. Iżda tajt Rozjen Kutajjar il-verità hi li dawn il-fatti qed ipoġġu pressjoni enormi fuq il-kabinet bil-ministri jidhru viżibilment skomdi jwieġbu dwar dan l-aħħar skandlu. M'għandix informazzjoni fuq id-dettall, naf li għaddejja xi investigazzjoni mill-laħa tal-Kummissarju, ovvjament nistennew dik l-investigazzjoni. Komda b'Rozjen Kutajjar fil-Parlament? Ovvjament, vizavi Rozjen Kutajjar hemm rapport li qed jiġi preparat mill-Kummissarju għall-Standards u nistennew dak ir-rapport. Ma naħsibx Rozjen Kutajjar għandha bżonn li biex naqbes għalija. Skont it-Times, Rozjen Kutajjar iltaqet ma' sit ta' 17 Black f'Awwissu tal-2019 għall-iskambju ta' flus kontanti. Hekk kif ma kinux il-bot milli jiffirmaw id-deal finali dwar il-proprjetà fl-Imdina. 3 xhur wara, Jorgen Fenech ġie arrestat brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.